Wara li segwejna dak is-servizz fuq il-ftuħ tal-iskejjel tal-Gvern, magħna jingħad fl-istudio Emil Vassallo, Direttur Ġenerali għas-Servizzi Edukattivi fil-Ministeru. Sur Vassallo, jidher li l-ewwel jum lura fl-iskejjel kienu qed tajjeb, rajna hemmhekk anke fis-servizz it-tfal eċitati, kulħadd libes il-maskra eċitati biex jerġgħu jaraw il-sħabhom jitgħallmu. Forsi tispjegalna ftit kif kien l-andament fl-ewwel jum tal-iskola u anki fejn titħol attendenza. Mela, hawnhekk rajna l-istudenti tal-iskola ta' Bormla. Bħalhom f'103 skejjel oħrajn, kemm sekondarji kemm primarji, kellna l-istess xejn ta' studenti deħlin ura l-iskola. Sabu skejjel imħejjija tajjeb f'kull sens, fis-sens ta' sigurta fejn jidħol il-pandemija, għax aħna rridu niftakru li l-pandemija għadha realtà u għadha magħna, għalkemm aħna Malta nistgħu ngħidu li wieħed mill-ftit pajjiżi li rnexxielna niftu l-iskejjel is-sena li għaddiet inżommuhom miftuħin sena sħiħa u beħsiebna narġgħu nagħmlu hekk u rnexxielna nagħmlu hekk minħabba li ħadna l-miżuri, poġġejna l-miżuri kif infasslhom l-awtoritajiet tas-saħħa u rajna li jiġu eżegwiti u li jiġu segwiti il-ħin kollu u kulħin. Fosthom daw kien hemm il-ħtieġa ta' distanzjar bejn il-bankijiet tal-iskola. Jiġifieri normalment aħna niftakru meta konna l-iskola kien ikollok il xi ħadd bil-qiegħda ma' ġenbek eżatt. Din llum ma tistax issir, għandna bżonn li jkun hemm distanza ta' bejn wieħed u ieħor metru nofs bejn kull bank, bejn kull siġġu bażikament. Dan ifisser li jekk qabel ġo klassi kienu jgħodu 24 student, m'għadhomx jgħodu 24 student għax iridu nħallu d-distanza. Allura ġew jgħodu 15 jew 16. Allura dan kien ifisser li kellna bżonn iktar klassijiet biex dawn l-istudenti li jinqalgħu minn ġodin il-klassi nofrulhom post ġo klassi oħra. Dan ix-xogħol sar is-sena li għaddiet. Is-sena li għaddiet kellna ftehim biex numru tal-liema peripatetiċi jidħlu u jieħdu ħsieb dawn il-klassijiet u din is-sena qed nagħmlu l-istess. Semmejt l-liema peripatetiċi, skużani waqaftek, ma forsi tajjeb anke li nispjegaw ftit lil min qed isegwina x'inhuma eżattament dawn l-liema u forsi anki minn ma jaf x'inhuma fl-aħħar jiem żgur li sema bihom għaliex kienu fl-aħbarijiet għaliex. Ekku, ħa nispjegaw. Mela. Aħna għandna l-allema dawk li nafuhom il-primary school teacher, l-allema li hu fil-klassi tal-primarja. Mela, uħut minn dawn l-allema li kienu xi darba fil-primarja matul il-karriera tagħhom għażlu li jimxu il-barra mill-klassi u jieħdu xi rwol differenti. Pereżempju, xi ħadd li jinqala fl-arti kien għallim tal-primarja u beda jgħallem l-arti. Peripatetiku tfisser li ddur minn skola l-oħra ma tkunx ibbażat fi skola waħda u ma jkollokx il-klassi tiegħek biss. Tmur minn skola l-oħra, pereżempju llum rajna l-iskola ta' Bormla, imur l-għallim tal-art darba darbtej fil-ġimgħa, tliet darbiet jiddependi kemm tkun kbira l-iskola u jagħmel lessjonijiet tal-arti ma' l-istudenti ta' klassijiet differenti. Sewwa, dawn huma l-għallima peripatetiċi, jiġifieri bħall-arti hemm il-mużika, hemm il-PSD, hemm numru ta' suġġetti oħra u servizzi oħrajn. L-għallima peripatetiċi li qegħdin nitolbu biex jieħdu post l-għallima tal-klassi huma kollha għallima li huma kwalifikati biex jgħallmu fil-primarja. Ħafna minnhom għandhom esperjenza fit-tagħlim tal-primarja, oħrajn jekk m'għandhomx esperjenza għandhom il-kwalifiċi kollha u xi darba jew oħra applikaw biex jgħallmu fil-primarja, għamlu l-intervista u għaddew. U nafu li anke jumejn ilu dan kollu ċarajtu f'konferenza tal-aħbarijiet, però illum li bdiet l-iskola tista' tikkonfermalna jekk is-servizzi peripatetiċi ġew affettwati. Iva, ta' minn ngħid ħamur pażżejra lura li aħna m'għandunajniex illum jew il-bieraħ jew darat lura li għandna bżonn numru ta' klassijiet żejda. Aħna konna nafu kważi minn qabel ħarġu il-protokolli tas-saħħa u tad-distanzi. Jiġifieri il-homework tagħna kien lest. Għax din kienet ċaġa sistema li kienet qed titħaddem is-sena li għaddiet. Ħadmet is-sena li għaddiet, kien hemm ftehim fuqha anke mal-Union is-sena li għaddiet. Ma nafux x'inbidel li f'daqqa waħda eżatt lejliet li tiftaħ l-iskola il-Union irtirat mid-diskussjonijiet u iddeċidiet li ma tikkooperax f'dan ir-rigward. Il-mistoqsija tiegħek biex niġi għall-mistoqsija tiegħek, aħna għandna 527 għalliema peripatetiċi. Minn fost dawn kollha sejjaħna 102 biex jidħlu fil-klassijiet, 22, 103 skużani, 22 li għażlu huma meta ħriġna sejħa u għażlu huma offrew li jieħdu klassi, 82 l-oħra biex għażilnihom, sorry, 81 oħra
għazin li jom skont lista ta' seniority min ilu l-inqas fil-servizz paripatetiku, imma u kolla huma kwalifikati. Daw kolla, bażikament, ifisser ħadna 100 minn 527, fadal 427. Daw l-427 għallim xorta ħajatu s-servizzi fil-skwejjel. Iġbir, mhuwiex ġust u mhuwiex sewwa li ngħidu li s-servizz peripatetiku twaqqaf jew b'xi mod se jitneħħa. Ġifieri dawn l-għallima peripatetiċi li fadal se jagħtu s-servizz kif kienu qabel. Barra minn hekk il-Ministeru għamel arranġamenti wkoll biex iddaħħal servizzi minn barra biex jieħdu post xi servizzi li kienu jagħtu dawn l-għallim. Sur Vassallo, grazie ħafna ta' kommenti tiegħek żgur li da kollu li qsamt magħna u d-dettalji huma ta' interess speċjalment għall-ġenituri ta' tfal illi bdew illum fl-iskejjel.